L-editorjal ta' The Times jistaqsi jekk wara dak li ġara fil-Parlament jistax il-Prim Ministru bidu fuq qalbu jemmen li jista' jibqa' dej fil-Gvern daqs li kieku xejn mhu xejn. Ir-risposta li għati l-istess editorjal hija ftit li xejn. L-istess editorjal jirreferi għal dikjerazzjoni li għamel Lorenz Gonzi meta qal li huwa determinat li jmexxi sakemm id-deċiżjonijiet joħodhom hu. Hawnhekk l-editorjal jistaqsi kemm huwa minnu li d-deċiżjonijiet qed joħodhom il-Prim Ministru. L-editorjal jisħaq li l-Prim Ministru rrid jifhem li l-vot ta' fiduċja m'għandux ifittxu mill-membri parlamentari, iżda mill-poplu hemm barra. Sa dan it-tant waqt il-Breakfast News ta' One, l-opinjonista Manuel Mikallef qal li Lorenz Gonzi għandu problema fl-istil ta' tmexxija u għaldaqstant bil-vot ta' fiduċja ma solvix il-problemi li għandu. Il-Prim Ministru prova jagħti l-impressjoni illi bil-vot tal-bieraħ issa daqshekk kollox issa ġie solvut għax ħadna l-vot, għax il-vot kien ċar, m'hemmx dubju fuq il-maġġoranza li għandu l-Gvern u qed jgħid il-problemi donhom issolvew ruħhom. Meta ma solvew xejn. Ġifieri il-bieraħ stess anke il-fatt illi inti għandek grupp parlamentari li hu mifrut u l-problema hemmhekk qiegħda. L-opinjonista Godfrey Grima jgħid li l-problema ta' Lorenz Gonzi mhix qiegħda biss fil-grupp parlamentari tiegħu. Ministru illi suppost il-lider li huwa il-lider tal-pajjiż, il-bniedem li qed imexxi l-pajjiż kollu, qiegħed minn żmien għal ieħor isib problema jmexxi il-parliamentary group tiegħu. Jien ngħidlek ikun jinżel aktar fil-fond, isib problemi anki fil-partit. U nafx qed ngħid. Dejquk l-kondizzjonijiet li għamilek Franco Da Bona? Intant fit-tmiem is-seduta parlamentari ta' tnejn, il-ġurnalisti provaw jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru hekk kif ħareġ mill-bini tal-Parlament. Il-Prim Ministru iżda għażel li jagħti każ tal-ftit partitari nazzjonalisti euforiċi li kien hemm fi Pjazza San George. L-istess partitari l urew atteġġament mill-aktar ostili lejn il-kap tal-Oppożizzjoni u lejn il-Grupp Parlamentari Laburista e kif dawn ħarġu mill-bini tal-Parlament. One News ipprova jistaqsi lill-Prim Ministru għaliex mexa b'mod differenti ma' Stingat u ma' Carmi Fsut-Bonnici. Min se jieħu r-responsabilità tal-intern kif ukoll jekk dejquhx il-kundizzjonijiet li għamel Franco Da Bona waqt id-diskors li għamel fil-Parlament. One News ipprova jistaqsi wkoll il-Prim Ministru jekk iħoss li għandu gvern stabbli fid-dawl tal-fatt li 6 xhur ilu kien diġà ittieħed vot ta' fiduċja fil-Gvern. Dawn il-mistoqsijiet kollha iżda baqgħu bla tweġibiet għaliex il-Prim Ministru għażel li jkompli mal-partitarji nazzjonalisti. Viva Gonzi!